Xogħol u pjanijiet u fl-aħħar tnifdet. Hekk nistgħu ngħidu għall-mina taħt l-art li issa għaqdet l-impjant ta' reverse osmosis f'Pembroke mal-imħażen tal-ilma f'Taqali bilan li titjieb it-toma u l-kwalità tal-ilma. Il-mina b'tul ta' 9 km u nofs saret b'investiment ta' 27 miljun u nofs euro, parti minnhom ġejjin minn fondi Ewropej. Din il-mina ser tkun qed tieħu l-ilma mir-reverse osmosis ġewwa Pembroke u tgħaddih fir-riservi tal-korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma ġewwa Taqali. Minn hemmhekk l-ilma jitqassam fi djar fl-akwati taċ-ċentru tal-pajjiż permezz ta' pajpijiet li qed iridu jitpoġġew tul il-mina kollha fil-ġimgħat li ġejjin. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, Ivan Falzon, sqar kif il-proġett imur jitfit mal-viżjoni li għandha l-istess korporazzjoni li twassal aktar ilma ta' kwalità għall-klijenti kollha. Se twassal biex il-korporazzjoni tkun tista' sservi lill-poplu Malti b'mod aħjar, b'toma ta' ilma aħjar mill dik tal-lum u biżjed konsistenza. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej, Stefan Zrinzot-Soppardi, saħaq kif din il-mina wkoll hija parti importanti mill-infrastruttura tal-pajjiż, filwaqt li semma l-importanza li wieħed jieħu ħsieb ir-riżorsi tal-pajjiż. Hija mina li permezz tagħha se jkun qiegħda titjieb ukoll id-distribuzzjoni tal-ilma min-naħa tal-Water Services Corporation li tifforma wkoll parti minn diversi proġetti li qegħdin isiru b'fondi tal-Unjoni Ewropea mill-istess korporazzjoni. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli innotat kif din il-mina qed tilħaq għanijiet li lien mit-toma biss tal-ilma iżda li tkompli tnaqqas l-impatt ambjentali tal-korporazzjoni. L-ewwel nett li nkomplu naħdmu biex nassiguraw toma konsistenti u aħjar tal-ilma u fl-istess ħin permezz ta' dan il-proġett qegħdin naraw ukoll li nkunu qed innaqsu l-impatt ambjentali tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma.